Ikompli jikber it-tħassib ta' diversi persuni fil-Gżejjer Maltin rigward il-mod kif il-Gvern Laburista qiegħed jipprova jqarraq bil-poplu meta jibqa' jinsisti li s-servizz tal-IVF huwa wieħed mingħajr ħlas. Fil-programm Il-Wien imxandar fuq il-midja soċjali tnejn filgħodu, il-preżentatriċi Janice Grech insistiet li l-politiċi m'għandhomx idawru din il-kwistjoni f'ballun politiku u għandhom iġibu l-interessi tal-persuni involuti l-ewwel u qabel kollox. Jalla, il-politiċi ma jużawniex bħala ballun politiku, iżda li jaraw flimkien xajnuna għandna bżonn sew finanzjarju kif ukoll morali. Dan fil-waqt li Grech rad diversi messaġġi sabiex tkun il-vuċi tan-nies f'din il-kwestjoni. Dawn in-nies qed jinsistu li ma jridux min jitħassarhom, iżda min jifhimhom, u aktar li toroġ il-verità ta' dak li għaddu minnu. Persuna saħqet illi b'kollox nefqet 10,000 euro għal mediċini, oħrajn saħqu illi nefqu 6,000 euro, b'kull ċiklu jiġik bejn 1,500 euro u 4,000 euro. Fturija ċara illi minkejja li s-servizz huwa wieħed b'xejn il-mediċina mhix. Jiena għamilta darbtej in February and July, kull cycle swietni 3,000 kull darba. Għamilna 2 cycles, isu nfaqna 10,000 euro. U iva jaħarqun in-nies meta jgħidulna. U iva mhux bxejn, asli kieku bxejn, l-uġieħ mentali u fiżiku u kbir, u n-nies ma jifhmuhiex. Issa suppost next month sejra Art Clinic ħajkelmuna għat-tielet u l-aħħar cycle. Wisq iebsa kemm mentalment, fiżikament u finanzjarjament. Persuni oħrajn saħqu li koppji minn għawdex jisibuha ferm aktar diffiċli għaliex ikunu jridu jqattaw lejl flukanda Malta minħabba donazzjoni tal-isperma tar-raġel. Qatt m'hawnx awareness biżżejjed la l-tobba u laqqas għan-nies li ma jafux mixiex ngħaddu aħna kull minuta ta' ħajjitna. Dik iridu jaraw, mhux li jtuna l-isptar b'xejn, aħna nħallsu t-taxxa naħdmu u nħallsu biex ikollna sptar b'xejn. Il-mediċina li s-sal bek tkissrek, bat iġu n-nies jgħidulek mhux b'xejn, mhux b'xejn, le mhux b'xejn. Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem insista li l-IVF għandu jkun kompletament b'xejn għal kulħadd bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jisħaq li għandu jitneħħa l-pis finanzjarju minn fuq il-koppji. Partit Nazzjonalista jinsab kommess li meta jkun fil-gvern il-mediċini tal-IVF ikunu b'xejn.